tifla ferrija ħafna. Inin kollu mal-mami. Ma tafdanix. Inin kollu ġebbet fija u tagħmel. Tħobb tilab ukoll. Tħobb il-ħuta ħafna. Issa l-qisa li reġgħet bdiet ħajja ġdida u ġieli nsaqsija ngħidilha nerġgħu mmorru England. Ngħidla fejn l-aħjar England, jew d-dar tal-mami Malta. Tgħidli Malta. Tibża li jibda jirriġektja l-liver. Għax meta l-ġisem ikun jaf li l-liver mhux tieħha jibda jirriġektja, imma għalhekk tibqa' bil-mediċina. Nibdew mit-8 sa filgħodu u nispiċċaw fit-8 ta' filgħaxija. Tittoħodhom bil-ħina. Tlift lill-missier ukoll ma stajtx niġi jiena hawnhekk. L-ewwel sena kelli l-griżma tat-tifla u ma stajtx ninżel. It-tieni sena tlift lill-missieri. Kif ħriġna mill-isptar irċevejt telefonata li missieri ħallina u ma stajtx niġi għall-funeral. Għax bħal matlek. Għandha ħafna mediċina xtuħu. U inti meta inti mhux ġast kemm ġbiet mistaringa titħallat l-affarijiet tal-mediċina jalmuk hemmhekk. Għatħoss dik it-tikka responsabilità qisek ma tafda ma ħadd il-mediċina. Biex issib l-iktar kuraġġ biex kompli għaddejja. Kull filgħodu mal-inqu. Nitlob il-mulej. Ngħidlu din il-ġurnata tajba. Grazzi tal-li qajjimt lit-tifla. U l-kuraġġ ikompli jiġik waħdu. Jiena meta kont l-Ingilterra kien żmien April, kien żmien l-Easter. U it-siju ta' Eli, il-mara tiegħu ġew jarawna. U jiena bħal matlek ma tantx kont nista' nivvjaġġa dejjem fl-istess takkwata tagħna. U konna nżilna t-town biex nieħdu kafe magħhom. It-town bħal speċi tgħid isek mort il-belt tar-raħal tal-pajjiż. U aħna mixin intaqa' raġel magħna, issa hemmhekk ma tantx ikellmuk nies, hemmhekk ma jkellmukx, hemmhekk ħadd ma jaf il-ħadd. Waqqafna raġel u għalinna minnu, għalinna jien jisimni Joshua, nsemmih bismu. Għalinna dit-tifla għandha bżonn xi ħaġa. Jien kif qalli hekk dort fuqu u għatlu int kif taf x'għandha bżonn it-tifla. Qalli għax bagħatni l-mulej. Jien kif qalli hekk bagħatni l-mulej bħal speċi se jiġri vera jew mhux vera. Ma nafux dan jien. U bqajna nitkellmu miegħu. Dan kien Kristjan. Għalli temmen falla. Għatlu nemmen u ma nemminx. Għalli għalfejn. Għatlu għax irrabjat għalejh. Għatlu għax it-talb tiegħi mhux jisimu illi da żmien kollu hawnhekk u ma jsiblix liver. Għalli l-mulejja jgħidli illi sa 4 xhur oħra Eli se tkun lesta mill-operazzjoni u se jkollha speed recovery u int se titlaq lura il-country tiegħek, il-pajjiż tiegħek qabel iż-żmien għax jien suppost wara l-operazzjoni għamil 3 xhur. U jien kif qalli hekk dak il-ħin fqajt nibki dmuħ nieżel bla ma nistax nieqaf. Wasal iż-żmien li għadda iż-żmien dak kien f'April. Fil-15 ta' Awwissu Eli tela l-addeni u ma niżilx. U kelli nidħol biha l-isptar King's College. U għamilt 5 ijiem għax id-deni ma waqaf b'xejn. Għamlu l-attestijiet
U bl-istess condition li kella il-liver ma bedix kompli jaħdem. Trabbewla l-stones bl-istess condition u infected mal-goat bladder. Min dakinhar li tpoġġiet fuq urgent list kellha bżonn liver ta' malajr. Fit-3 ta' Settembru rċevejt it-telefonata. Ġifieri vera. Dak li qalli huwa l-pastor saret l-operation. Kellha speed recovery li dakinhar li telat mit-tijater fl-ofsinhar noħolla l-ventilation. Inħoss issa ferħ u nirringrazzjah kull filgħodu flaxija. U nixtieq ngħidha di pubblikament man-nies li Alla vera jeżisti.